Abel għandu bżonn aktar xar gris madwaru ma tistax tarmel lil min għandu esperjenza politika kbira. Saħaq dan id-deputat laburista u kritiku kostanti ta' tmexxija ta' Robert Abela, Edward Zammit Lewis, dan fil-konfront ta' tmexxija tal-gvern preżenti li skont l-istess Zammit Lewis għandha bżonn ferm aktar esperjenza u nisfiħdana li jafu x'inhu ma jagħmlu. Mal-Malta Today l-eks Ministru Laburista saħaq illi dawk l-emendi kontroversjali tal-ippjanar waslu minħabba nuqqas serju ta' nies b'esperjenza fiħdan il-gvern preżenti u propju f'botta diretta qal li l-gvern ta' Joseph Muscat fil-passat kien ferm aktar b'saħħtu minħabba din it-taħlita. Intant fl-istess intervista Zammit Lewis għamilha ċara li stenna li fl-2022 u jkun wieħed mill-persuni magħżula sabiex iservi fil-kabinett ta' Abela u f'botta oħra diretta saħaq li Prim Ministru preżentament spiċċa mħasseb fuq l-għażliet illi huwa għamel. Edward Zammit Lewis għamilha ċara li ma jaqbilx mal-emendi mresqa deskritti bħala froġa minn Joseph Muscat bil-qasma fiħdan il-Partit Laburista fil-Gvern qed tidher dejjem aktar. Iżda Robert Abela f'intervent fuq ir-radju tiegħu qal li dawn l-emendi saru sabiex skontu wieħed ikun jista' jagħmel il-barbecue su forsi jixwi xi biċċa laħam. Nagħtu l-opportunità lil dawk illi għandhom dawn it-tip ta' binijiet, ħafna minnhom huma pensjonanti li għandhom dil-kamra ġewwa r-raba li jew jgawdu d-delizzju tagħhom minn ġewwa fiha, jew illi fl-aħħar tal-ġimgħa jiġbru l-familja u jagħmlu barbecue, jew jixwu biċċa laħam jew ma nafx jiġifieri. Evidenti li l-Prim Ministru qed jipprova jiġġustifika dawn ir-riformi fl-ippjanar għaliex apparti l-qasm evidenti fil-Kabinett Laburista, Abela qed jipprova wkoll jiġbor ġieħu mal-eluf kbar ta' Maltin li kritikaw bis-saħħa din il-liġi li ser tagħti poteri kbar lill-awtorità mingħajr kontroll ta' xejn.